Il-Partit Laburista ħabbar il-viżjoni tiegħu għal qasam ta' trasport permezz tal-pjan Malta in Motion li l-Prim Ministru Robert Abela fissru bħala l-ewwel pjan holistiku ta' trasport għal Malta. Fost il-proposti ewlenin hemm servizz ta' trasport rapidu tal-massa fil-forma tal-light rail. Għali l-ewwel linja identifikata għal light rail se taqqat l-ajruport il-Belt ħal-Ormi ma' Terdej u l-Università u San Pawl il-Baħar. Spjega li l-Ministeru tal-Finanzi diġà alloka 7 miljun euro lil Transport Malta biex isiru l-istudji kollha minn fejn jistgħu jgħaddu r-rotot. Żied li Transport Malta bdiet taħdem fuq app diġitali li taqqat il-mezzi kollha ta' trasport pubbliku. Qal il-Gvern irid iżid il-park and rides u shuttle buses, inkluż servizzi li waslu sat-terminal tal-ferries. Irrefera n-netwerk tar-rotot tal-linja li qal għandu bżonn reviżjoni. Qal li diġà żdiedu 400 vjaġġ fis-sena u l-pass li jmiss huwa li jiġu integrati wkoll coaches privati, kif spjega l-mistoqsija ta' TVM News. Daw l-aħħar jiem konna f'diskussjonijiet ukoll preliminari ma' l-operaturi tal-coaches fil-privat. Qegħdin naraw illi biex inkomplu nsaħħu s-sistema ta' trasport pubbliku b'enfasi partikolari fuq il-puntwalità u l-effiċjenza se jkollna bżonn is-servizz tagħhom. Il-Prim Ministru qal il-Gvern se jkompli jżid il-vetturi elettriċi fil-flotta ta' trasport pubbliku u din is-sena trid tinqaleb il-flotta kollha ta' Għawdex. Propost li jitwessaw wkoll in-netwerk ta' fast ferries b'estensjoni tal-ħinijiet u biex jinkludi lil Marsa Skala. Dwar il-parkeġġ qal il-Gvern qed jara li fi proġetti ta' spazji miftuħa jsir parkeġġ taħt l-art, waqt li Transport Malta ħarġet sejħa biex jintużaw parkeġġi tal-privat li jkunu magħluqa bil-lejl. Fl-istess waqt qal li se jiġu studjat il-bżonnijiet ta' kull lokalità biex iddaħħal skema ta' parkeġġ residenti li tkun bla ħlas. Se nneħħu il-ħlasijiet relatati mal-liċenzja biex jinstaqu muturi li għandhom ċilindrata ta' anqas minn 350 cc. L-inċentiv li noffru sabiex wieħed jixtri e-bike għaż-żgħażagħ ta' bejn 16 u 18 sena se nkunu qegħdin nirdupjawh għal 1,300 euro. Il-Prim Ministru qal li se jsir xogħol fuq il-junction ta' Biriddeb ta' Paċevil tal-Imħalla u f'Bur Marrat. Rigward il-port il-kbir, qal il-Gvern se investi 55 miljun euro għal breakwater ġdid f'San Tirmu, jestendi l-proġett ta' xort u xib lejn żoni oħra tal-port il-kbir u l-port ħieles u jwettaq pjan li jirriġenera 4 żoni fil-port u jtawwal il-breakwater f'Marsa Xlokk. Dwar Għawdex, Dr. Abela qal il-mira qiegħed issaħħaħ il-konnettività bejn il-Gżejjer b'aktar minn 25%. U dan bi flotta ġdida l-Gozo Channel, żieda fir-rotot tal-fast ferry, titjib fl-infrastruttura tal-portijiet fl-Imġar u Marsa l-Forn u s-servizz tal-linja on demand f'Għawdex, kif ukoll l-introduzzjoni ta' air taxi wara tlestija tal-airstrip.